Il-Ministeru għall-Affarijiet Barranin ħoloq app tal-mobile li se tkun qed tindirizza kwalunkwe problema relatata ma' vjaġġar minn nies residenti ta' Malta. L-app li sem ta' Malta Travel Point inkludi fiha 6 taqsimiet li huma pariri dwar vjaġġar, missjonijiet diplomatiċi, it-taqsima tal-emerġenza, tal-pulizija, tal-isptarijiet u kol dik bid-dettalji tal-Ministeru. John Buttigieg, id-direttura s-servizzi konsulari, tkellem dwar din l-app fil-waqt li spjega uħud mis-6 taqsimiet li jinsabu f'din il-pjattaforma teknoloġika. Bażikament din hija focal point għal ċittadini Maltin illi permezz tagħha huma jkunu jistgħu f'każ ta' bżonn jekk ikunu barra ifittxu u jsibu l-informazzjoni li għandhom bżonn fuq il-smartphone tagħhom. Għandna wkoll icon illi fija għandha informazzjoni fil-lokali ġifier bil-geolocation tista' taċċessa l-eqreb qassa tal-pulizija u l-eqreb sptar li ikun hemm fil-viċinanzi. Spjega wkoll kif wieħed jista' jaċċessa jew iniżżel din l-app. L-ewwel hija app b'xejn, jiġifieri jistgħu jaċċessaw billi jidħlu fil-Malta app tal-Gvern, jiġifieri għax din tagħmel parti din l-app tagħmel parti mill-Malta apps tal-Gvern, imma jistgħu wkoll jiddownloadjawha mill-Google Play u mill-App Store. F'kummenti ma' One News il-Ministru għall-Affarijiet Barranin Carmelo Abela ħeġġeġ sabiex kull min ippjana jew qed jippjana xi vjaġġ barra mill-pajjiż ma jemmilx ħażin li jkun moħħu mistrieħ u jniżżel din l-app. L-app qed hemmhekk bħala għodda li ttik l-informazzjoni skont il-pajjiż fejn tkun, skont ir-reġjun fejn tkun, u wieħed tajjeb li jkollu din l-app speċjalment jekk wieħed isiefer b'mod regolari iktar u iktar jista' jkollu bżonn li juża. Dan huwa servizz li l-Ministeru u l-Gvern qed joffru, u għalhekk huwa importanti ħafna li nikkonsultaw minn żmien għal żmien speċjalment jekk ikunu sammorru ċertu postijiet li forsi mhux daqshekk popolari magħna l-Maltin meta mmorru barra minn Malta.